Dan huwa gvern li baqa' għaddej u se jibqa' għaddej għaliex huwa gvern sod. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Joseph Muscat wieġeb għas-sentenza tal-qorti li tat lil Partit Nazzjonalista żewġ siġġijiet żejda fil-Parlament. Muscat ammetta li din id-deċiżjoni ddiżappuntat lil ħafna, inkluż lilu, iżda għamilha ċara li se jirrispetta r-rieda tal-qorti. Ma jistax ikonna Prim Ministru illi jibgħat is-sinjal li ma jirrispettax id-deċiżjoni tal-istituzzjonijiet. Bla dubju ta' xejn, hemm riperkussjonijiet mhux fuq dal-gvern. Dal-gvern ħajibqa' għaddej. Dal-gvern huwa gvern sod, wara kemm jibidlu żminijiet, wara kemm hija b'saħħitha il-fiduċja li għandu dal-gvern. Qabel b'siġġu wieħed kien jaqa' gvern. Dal-gvern iċċaqalqulu żewġ siġġijiet u ma ġara assolutament xejn u ma ħajjiġri assolutament xejn. Jekk xejn is-sentenza tal-qorti turi kemm fi kliem Joseph Muscat, il-Partit Laburista huwa underdog għaliex huwa l-moviment tal-poplu. Min dan kollu jingburi li għandi konferma li mmexxi moviment li mhuwiex parti mill-elit, mhuwiex parti mill-establishment u jekk xejn kellna konferma li maħniex parti mill-establishment illi jirrispetta ir-regoli tal-logħba anke meta dawk ir-regoli jiġu interpretati b'mod li ma naqblux magħhom u nerġa' ngħid. Aħna immorru għand il-poplu. Il-Prim Ministru innota kif ir-reazzjoni għal din id-deċiżjoni uriet differenza ċara bejn iż-żewġ partiti politiċi. Fuq naħa kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni li minkejja li baqa' fl-Oppożizzjoni iċċelebra b'arroganza u gvern li kompla għaddej iffugat f'ħidmietu. Jekk il-qorti ħaditilna żewġ siġġijiet fl-elezzjoni li ġejja rridu naraw li l-poplu jagħtihomna lura blimax dawk is-siġġijiet. Għaliex fi kliem Joseph Muscat il-Partit Laburista jiċċelebra meta jiggwadanja il-fiduċja tal-poplu. Din il-ġimgħa lilna tatna enerġija ġdida. Tatna resolve ġdida. Jekk xejn din il-ġimgħa lilna waslet biex nies li forsi kellhom xi dubji jerġgħu jirrigrupjaw. Biex ikollna sitwazzjoni fejn kulħadd qed jifhem illi dan huwa gvern tal-Eruq illi beda mill-poplu u ħajibqa' mal-poplu.